Awwissu kien rekord fit-turiżmu meta żaru Malta l fuq minn 470,000 turist, żieda ta' 48,000 u kważi 600 jew 11.5% fuq l-istess xahar tas-sena l-oħra. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejniethom it-turisti f'Awwissu għattew 3,500,000 lejl f'Malta, fil-maġġoranza fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni mikrija. L-akbar ammont ta' turisti ġew mill-Italja, ir-Renju Unit u Franza. It-turisti f'Malta f'Awwissu nefqu bejniethom 547 miljun u 600,000 euro, żieda ta' 15% fuq Awwissu 2024, b'kull turist huwa stmat li nefaq 158 euro kull lejl. Ftit aktar minn żewġ terzi ta' turisti li kienu hawn f'Awwissu żaru Għawdex u Kemmuna għal ġurnata jew aktar. U fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena, it-turisti li żaru Malta qabżu iż-2 miljuni u 680,000, 12% aktar fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra. In-nefqa tat-turisti bejn Jannar u Awwissu żdiedet bi 18% għal 2,564 miljun biex skont l-NSO fi żmien li qattaw Malta kull turist nefaq 956 euro, 50 euro aktar mis-sena l-oħra.